Oħti kienet tilfet kull tama fil-pulizija. Kliem Alessia Cilja Portelli joħd Bernice Kassar, il-mara li nqatlet b'tir ta' Center fit-22 ta' Novembru li għadda f'Kordin. E kif l-4 filgħodu tkomplit il-kompilazzjoni tal-provi f'dan il-każ. Boħd Bernice tgħid li l-vittma ma kienx beqgħet temmen fl-effettività tal-ordni ta' protezzjoni u li ħajjita kienet ticking time bomb. Fawla 25 qudiem il-Maġistrat Joe Mifsud ix-xhud żiedet tgħid li l-vittma kienet imwerwra li l-akkużat kien se jagħmel xi ħaġa lit-tfal biex jara dbati. Fix-xhieda tagħha Cilja Portelli żiedet tgħid li ftit jiem biss qabel ma seħħ dan il-qtil, Roderick Kassar l-akkużat li qed wieġeb mhux ħati bl-assassinju ta' martu kien wissa lill-ibnu li ser jirbħu l-ħabs. Alessia Cilja Portelli qalet li l-abbuż ta' Roderick Kassar lejn martu ma kienx fenomenu riċenti. Fil-fatt ix-xhud kelmet dwar diversi episodji ta' abbuż fil-konfront tal-vittma fejn fost l-oħrajn mhux l-ewwel darba li ġiet imsawta medda u beżza kontinwament. Ix-xhud spjegat kif oħda kienet tibża b'mod partikolari mir-rutina ta' filgħodu peress li hu kien jaf fejn taħdem u kien jaf meta kienet se tidħol għax-xogħol. Tant illi kienet tassigura li madwara u sigur biżżejjed biex toħroġ mill-karozza tagħha. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Roderick Kassar, l-avukati Stefano Filletti, Marita Paġ Dimek, En Maria Kutajjer u Rodien Xiberas qed jidhru għal familja tal-vittma. Il-persekuzzjoni titmexxa mill-avukati Angel Vella, Andri Vella u Darlene Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Sean Pony, Wayne Camilleri u Paul Camilleri qed jidhru f'isem il-Pulizija. Il-kompilazzjoni tkompli tlieta li ġej fl-10 ta' filgħodu.